Is-segretarju Generali Nazzjonalista Pawlu Borg Olivier jiżvela kif kien il-Prim Ministru li tal-barka tiegħu biex jieħu f'idejh dokument sensittiv tal-kabinett tal-Gvern. Aċċess għal dokumenti bħal dawn huwa permess biss lill-membri tal-kabinett, is-segretarji parlamentari u s-segretarju tal-kabinett li huwa nkarigat mill-preservazzjoni tagħhom. Imma nhar il-ħamis Borg Olivier xandar id-dokument tal-kabinett waqt programm fuq it-televizjoni. Immedjatament qamu mistoqsijiet dwar min ippermetta l-ksur tal-regolament li jirregola d-dokumenti tal-kabinett. Waqt programm fuq ir-Radju Malta, s-segretarju Generali Nazzjonalista Pawlu Borg Olivier ikkonferma li kien Lawrence Gonzi li taħ l-awtorizzazzjoni li jippubblika dokument sensittiv. L-ewwel qed ħadtu miegħi bl-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru. Inti taf x'qed bl-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru. Dak dokument privileġġjat. Bl-awtorizzazzjoni, issa ngħidlek x'inhu dokument. Inti taf x'qed tgħid. Jiena ħadtu bl-awtorizzazzjoni tal-Prim Ministru. Id-deputat mexxej Laburista Bella li wkoll kien qed jieħu sehem fil-programm radjufoniku ġibet l-attenzjoni li l-aġir ta' Pawlu Borg Olivier bl-approvazzjoni tal-Prim Ministru juru li dokumenti privileġġjati tal-Gvern qed isiru proprjetà ta' partit politiku. Skużi, jien kont awtorizzat mill-Prim Ministru għax hija prerogattiva tal-Prim. Skużi, però jiena li mort bl-awtorizzazzjoni m'għamilx xejn. Bella qal li dan il-każ fejn qabżet il-linja bejn Gvern u partit ma kienx wieħed uniku. Semma meta d-deputat Nazzjonalista xed fil-kawża ta' Joe Side u kellu fidejh dokument dwar is-saħħa ta' individwu li ttieħdet minn dipartiment tal-Gvern. L-istess meta s-segretarju privat tal-Prim Ministru Edgar Kurbi iltaqa' mal-ġurnalista Iver Balzan biex jgħaddilu dokument sensittiv dwar ir-rekords tal-VAT tal-ex mexxej tal-Alternattiva Demokratika Harry Vassallo. U l-istess meta Pawlu Borg Olivier bat email lill-Ministeri u s-segretarji parlamentari kollha biex jibgħatu fid-dar ċentrali id-dettalji tal-każijiet personali taċ-ċittadini.